x'mun iħares lejn din it-tarbija u jifhem li d-destin tagħha huwa wkoll ta' tbatija minħabba il-qalb jibsa tagħna. Aħna għandna s-sinjal tal-faraġ, tas-salvazzjoni, tad-dawl u tal-glorja u mmeruh. Dan is-sinjal ta' mħabba lil mulejbat fostna l-ibnu l-waħdini magħmul bniedem immeruh, inwebsu qalbna għalih. Għalhekk għandna bżonn li l-mulej jiġi biex jippurifikana bħalma smajna fil-profezija sabiħa ta' Malakija. Il-mulej jidħol fit-tempju tiegħu u jidħol biex jippurifika l-poplu tiegħu. Ma dix jitfisser li aħna l-qalb tal-ġebel li ħafna drabi jkollna għal xulxin u anke għalina nfusna issir qalb tal-laħm. Issir qalb mimlija ħniena, modrija, imħabba. Dik hija l-vera purifikazzjoni għax jekk inti minn għalik pur imma superf għad baqanna x'naħdmu ħabib. Il-qalb safja hija dik il-qalb tal-laħam li taf tader u tħenn.